Sitt membri ta' familja li wiċċa mhux ġdid għal qorti qed jaffaċċjaw akkużi ġodda din id-darba dwar użura u ħasil ta' flus. L-aħwa Carlos u Il-familja Pace ta' 24 u 20 sena, misierhom Keith ta' 45 sena u l-ġenituri tiegħu Lawrence u Emanuela Pace, it-tnejn ta' 73 sena minn Santa Venera, ċaħdu l-akkużi. Magħhom tresqet ukoll is-sieħba ta' Keith Pace Marija Grixti ta' 45 sena mill-Marsa li wkoll ċaħdet l-akkużi kif għamlu l-5 akkużati l-oħra. Is-sitt akkużati tresqu l-4 filgħodu quddiem il-Maġistrat Monika Vella u ma ġew arrestati waqt rejd fil-Marsa it-tnejn brabta ma' użura u ħasil ta' flus. Waqt ir-rejd il-Pulizija sabet madwar 120,000 euro fi flus kontanti moħbija f'postijiet differenti fid-dar kif ukoll qatt ta' qasafar eżotiċi li jiswew ħafna flus. L-investigazzjoni tal-Pulizija skattat wara suspett li qam dwar il-finanzi ta' Keith Pace wara li rriżulta li qatt ma kellu impjieg li seta' jħalli ċertu introjtu. Il-Pulizija qalet ukoll li waqt li Keith Pace kien il-ħabs kellu bosta telefonati ma' sieħba tiegħu li wrew biċ-ċar li kienet qed tmexxilu in-negozju tiegħu tal-użura. Intqalu wkoll li l-flus kontanti nstabu fis-suffett tad-dar tal-anzjani u rriżulta wkoll li l-anzjana Emanuela Pace għandha karozza tal-għamla Corvette b'valur ta' 120,000 euro. Bħal da żmien sena l-aħwa Pace nataw il-ħelsien mill-arrest brabta ma' serqa tal-132 kilo kannabis minn container fil-beriks tal-Armata. Keith Pace instab ħati wkoll li għeddet lill-ġurnalista quddiem il-qorti waqt li kienet qed tirrapporta l-kawża tas-serqa tal-kannabis li fiha kienu involuti iż-żewġ tuliedu. Fil-qorti l-4 filgħodu d-difiża talbet għall-ħelsien mill-arrest għal Grixti u l-koppja anzjana. Argumentat li Grixti għandha tifel ta' 3 snin fil-waqt li l-anzjani għandhom bosta kundizzjonijiet mediċi li jeħtieġu l-kura għalihom. Dwar Grixti l-prosekuzzjoni qalet li teżisti l-biża' ta' intralġ ta' provi minħabba li bosta vittmi tal-użura ser jiġdu matul il-proċeduri b'mod partikolari fuq l-involviment tagħha. Il-qorti ċaħdet it-talba tal-ħelsien mill-arrest. Keith, Cleven u Carlos ukoll baqgħu arrestati. Il-qorti laqet ukoll it-talba għall-ordni ta' qbid u friżar fil-konfront tal-imputati kollha. L-anzjani Lawrence u Emanuela Pace ingħataw il-libertà proviżorja fuq depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 15,000 euro.